Monsinjur Salvatore Grima, saċerdot, għex bejn l-1909 u l-1990. Monsinjur Salvatore Grima jibqa' magħruf għall-imħabba profonda tiegħu għall-Ewkaristija u għall-għoża kbira li kellu għas-saċerdozju li ispiratu biex jibni id-dar tal-kleru u jifforma il-qaddejja tac-cenaklu. Grima mar jistudja l-filosofija u t-teoloġija fl-Università Gregorjana f'Ruma. Ġie ordnat saċerdot fl-1933 u l-ordinazzjoni tiegħu saret fil-kappella tas-Sorijiet Benedittini fl-Imdina. Beda jgħallem ir-reliġjon fis-seminarju minuri u wara sar viċi rettur. Sar professur tal-loġika u l-filosofija fl-Università Irjali ta' Malta. Fl-1958 ifforma għaqda femminili oriġinarjament bil-kariżma partikulari ta' talb għall-qdussija tas-saċerdoti u għall-vokazzjonijiet. L-avukat Paċ ċeda it-68 sena ċens li kien baqalu lill-Isqof Gonzi biex fuq l-art konċernata jinbena seminarju inkella xi opra ta' benefiċenza fil-limiti ta' Flerdeli u Birkirkara. Id-dar tal-kleru imbniet u ingħatat l-isem ta' Kristus Sacerdos fil-waqt li bdiet topera fl-1964. Apparti minn hekk, 5 xebbiet membri tal-għaqda fid-dar tal-kleru saru magħrufin bħala qaddejja tac-cenaklu għax riedu joffru ħajjithom biex jieħdu ħsieb is-saċerdoti residenti fid-dar. Bejn l-1957 u l-1959 kien direttur spiritwali fis-Seminarju Maġġuri u wkoll delegat għas-Sorijiet kollha f'Malta. Fl-1990 Monsinjur Grima ħalla din id-dinja fl-età ta' 80 sena wara li kien rikoverat fid-dar tal-kleru mill-1984. Fl-2015 tfakru il-106 sena mit-twelid u l-25 sena mill-mewt ta' Monsinjur Grima fil-Knisja Parrokkjali taż-Żejtun.